li dinja home fejn dak li jkun qed jieħu dik in-naqra dinjità li jixraqlu. U jiena naħseb li f'dan iż-żmien tal-miliet hekk irridu naħsbu li kulħadd għandu d-dinjità tiegħu jixraqlu ħafna imħabba u paċi f'qalbu. B'naqra donazzjoni li ġejna aħna ma milniex wisq, però nixtieq inqajjem iktar kuxjenza u kull min jista' jgħin jitlob għalihom billi forsi jibgħat xi affarijiet xi donazzjonijiet. Hekk sostniet Mary Grech il-mara tal-kap tal-Partit Nazzjonalista meta tnejn wara l-ofsinhar żaret lil dar Merħba Bik f'Ħalbalzan u ppreżentat donazzjoni lil Elaine Pavija, il-kap tal-Fondazzjoni Good Shepherd Sisters, fondazzjoni li toffri l-għajnuna lil latta nisa u tfal li jkunu sfaw vittmi ta' violenza domestika. Din l-organizzazzjoni mhux governattiva toffri s-servizzi tagħha f'żewġ djar, dar Merħba Bik u dar Bakita, djar li joffru post sigur lil dawk in-nisa u tfal li jkunu għaddew minn esperjenza ta' violenza domestika fid-dar tagħhom. Tul din iż-żjara ġie spjegat li din il-fondazzjoni toffri servizzi għal numru ta' familji li għaddu minn esperjenzi xejn pjaċevoli ta' violenza domestika u ma jkollhomx għażla oħra ħlif li jirrikorru għall-għajnuna tagħhom. Fost is-servizzi Elaine Pavija spjegat li huma joffru residenza lil dawn il-vittmi kif ukoll programmi terapeutiċi. Mary Grech stqarret li żjarat bħal dawn fejn kważi tista' tmiss il-faqar bidejk mhux biss finanzjarju iżda anke soċjali ikompli jimlija b'determinazzjoni biex taħdem. Min-naħa tagħha Elaine Pavija appellat lil poplu Malti sabiex jibqa' jkattar is-solidarjetà. Ikunu qed jiġru wara bibien magħluqa fejn xi kultant mhux dejjem nirrealizzaw li wara dawk il-bibien qed jiġri ċertu affarijiet. U minn hawn nixtieq noħroġ anke dak l-ispunt illi jekk nisimgħu jew naraw xi ħaġa ikun għaqli li wieħed iċempel għall-għajnuna nistgħu nagħmlu dan b'mod anonimu x'irridu niftakru li jekk tiġri lilna rridu l-minjejna. So huwa importanti ħafna li ngħinu wieħed illi ħoru żgur għal dik il-vittma kemm mara u kemm raġel dik it-telefonata tkun l-iktar rikal sabiħ tal-miliet x'ovvjament tkun qed ittieħ tama jew ittieħ tama ġdida.